Iż-żieda fl-operazzjonijiet fi sforz biex jonqsu xi ftit il-waiting lists ħolqot pressjoni kbira fuq daw kollha li jaħdmu fit-teatri tal-operazzjonijiet. F'konferenzi tal-aħbarijiet, Martin Balzan, President tal-Assocjazzjoni Medika Maltija l-MAM, qal li riżultat hekk issa l-Gvern qed jippressa lit-tobba biex inaqsu l-operazzjonijiet. Tant li nhar il-Ħadd li għadda f'ċirkulari mibgħuta lit-tobba, il-Gvern qal li r-riżultat ta' nuqqas ta' sodod fl-ITU għandhom jiġu posposti jew inkella kkanċellati xi operazzjonijiet. Fl-ewwel reazzjoni tagħha l-Assocjazzjoni Medika Maltija il-MAM ma qablitx ma' dan u qalet għaliex. Aħna bħala tobba ma nħossuhiex fil-kuxjenza tagħna li għandna nipposponu operations ta' min ilu jistenna snin. Jew inkella ninnegaw operations il min għandu mart gravi u għad fil-periklu tal-mewt. Is-soluzzjoni qalet il-MAM hija li jiġu impjegati il-250 infermier ġdid li se jiggradwaw fil-ġimgħat li ġejjin. B'hekk ikun hemm żieda fl-Infermiera fit-teatri tal-operazzjonijiet u l-pressjoni tonqos. Soluzzjoni oħra li semmit il-MAM hija ippjanar fit-tul. Qalet li kieku 15-il sena ilu kien hemm pjan fit-tul, kieku illum maħniex niffaċċjaw dawn il-problemi. Martin Balzan qal li fuq il-policy maħruġa nhar il-Ħadd li għadda dwar l-operazzjonijiet, il-MAM lanqas biss kienet ikkonsultata mill-Gvern. Il-problema hija n-nuqqas ta' sodod għal Balzan għaliex fil-waqt li d-domanda kibret, in-numru ta' sodod fl-isptar mhux tal-li kiber tal-li naqas. Xi ħaġa li l-MAM kienet ġibdet l-attenzjoni tal-Gvern dwarha meta l-isptar Mater Dei kien għadu lanqas biss fetaħ. Dwar id-Dipartiment tal-Emerġenza, il-MAM qalet li taqbel li dan id-dipartiment jissaħħaħ jekk is-servizzi jkunu offruti miċ-ċentri tas-saħħa. Madankollu qalet li ma tistax tifhem kif il-Gvern irid isaħħaħ iċ-ċentri tas-saħħa meta fl-istess ħin naqqas it-tobba minn dawn l-istess ċentri bħala parti mill-miżuri ta' tnaqqis mill-ispiża fuq il-qasam tas-saħħa.